Bnadar mezzasta, knisja ippakjata u mijiet ta' persuni kantaw l-innu Malti fil-Pjazza tal-Mosta. Dawn huma wħud mill-momenti li se jimmarkaw il-jum li matulu l-blogger Daphne Caruana Galizia ingħatat l-aħħar tislima wara li nqatlet f'karozza bomba it-tnejn 16 ta' Ottubru fil-Bidnija. Il-jum ġie ddikjarat wieħed tal-luttu nazzjonali mill-Gvern b'sinjal li l-ebda attakk fuq il-libertà tal-espressjoni mhuwa aċċettat fid-demokrazija tagħna. Il-Gvern appella biex dan is-sentiment jiġi rispettat minn kulħadd. Kienu għal-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar li t-tabut tagħha wasal quddiem il-Knisja Arċipretali tal-Mosta fejn intlaqab ċabċib minn dawk preżenti. L-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca ma kinux preżenti għall-funeral wara li l-qraba tagħha għamluha ċara li l-preżenza tagħhom ma kinitx mixtieqa. Minkejja dan, preżenti għall-funeral tagħha kien hemm tliet ex-kapijiet tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, Lorenz Gonzi u Edi Fenekadami. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ma kienx preżenti wara l-familja ta' Caruana Galizia ma rdietx il-preżenza tiegħu fil-funeral. Fl-omelija tiegħu, l-Arċisqof Charles Cicluna indirizza lil min ħasem b'mod jew ieħor fil-qtil ta' Daphne u qal li taħrab kemm taħrab mill-ġustizzja tal-bniedem, mill-ġustizzja ta' Alla ma taħrabx. Huwa talbu biex jindem qabel ikun tard wisq. Il-Monsinjur Cicluna indirizza wkoll il-ġurnalisti u appellalhom biex ma jibżawx hekk kif il-poplu għandu bżonnhom ħielsa, intelligenti, inkwizittivi, onesti, sereni u protetti. U wassal messaġġ ta' kuraġġ lir-raġel u l-ulied Daphne, Matthew, Andrew u Paul u appellalhom biex ikunu ulied id-dawl. Fuq kollox, temm billi ħeġġeġ lil Maltin kollha jibżgħu għal xulxin filwaqt li tenna li jittama li jaqa' fid-diskors jiebes sabiex il-poplu jgawdi mill-libertà vera u l-prosperità fis-solidarjetà. Fit-tmiem il-quddiesa, il-katavru tagħha nħareġ fuq l-ispallejn mill-Knisja fost iċ-ċabċib ta' dawk preżenti. Mill-folla spikkat lajta ġustizzja u We will not be silenced. Kien hawn lijat ta' persuni imbikma resqu l-qudiem biex janqu lil ulied Caruana Galizia. Qabel ittieħdet mill-Pjazza tal-Mosta lejn iċ-ċimiterju, il-ġemgħa fuq it-Suntier kantat b'mod spontanju il-vrus tal-innu Malti. Intant, matul il-jum il-bnadar fuq il-binijiet u l-entitajiet kollha tal-Gvern ittajru mezzasta b'sinjal ta' rispett għall-mewt ta' Caruana Galizia. Intant fi stqarrija, il-Gvern għamel referenza għal storja ppubblikata mill-Aġenzija tal-Aħbarijiet Reuters li b'mod żbaljat ikkwotat lil Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans isejjaħ lil Malta biex isib il-qattiela barbari tal-ġurnalista. Fil-fatt, ir-riżulta li dawn il-kliem qatt ma ngħat mill-Viċi President Timmermans jew mill-uffiċċju tiegħu u li dawn il-kummenti ġew ikkoreġuti.